Mindu fetaħ il-bibin tiegħu madwar sena ilu, kienu aktar minn 15,600 ruħ li marru fl-uffiċċju ta' Business First fl-Imrieħel jistaqsu għall-għajnuna biex jiftħu n-negozju. Il-Business First joffri għaxieren ta' servizzi differenti taħt saqaf wieħed, fosthom servizz minn uffiċjali governattivi dwar il-VAT u t-taxxa, uffiċjali mill-Ministru tat-Turiżmu u t-Trasport. One News tkellem mal-kap eżekuttiv ta' Business First, Marika Tonna, li spjegat li matul is-sena iċ-ċentru fl-Imrieħel kompla jestendi s-servizz tiegħu bis-sem ta' aktar dipartimenti tal-Gvern. Żiedet li matul is-sena se jibda jiġi offrut servizz mid-Dipartiment tad-Dwana. Aħna naħdmu ma' 33 Dipartiment tal-Gvern. Hemm 33 Dipartiment tal-Gvern b'xi mod jew ieħor dejjem jiddependi mill-ġeneru li jkollok li għandhom x'jaqsmu mal-business u daw kollha għandna xi forma ta' agreement magħhom biex jew joffru s-servizzi minn hawnhekk jew kisaqsu lilna mbagħad aħna nsaqsu lilhom u within 24 hours aħna l-klijent intuħu r-risposta. Is-Sinjura Tonna qalet li fl-ewwel sena ta' ħidma aktar minn 15,600 persuna marru b'saqajhom fl-uffiċċju fl-Imrieħel. Apparti dan, iċ-ċentru wieġeb aktar minn 3,600 email u aktar minn 17,500 telefonata. Waqt li spjegat li d-Dipartiment tal-VAT qed jaqilbu kollox online, madankollu qalet li ċ-ċentru se jibqa' jgħin lin-negozjanti li jkunu jeħtieġu għajnuna dwar il-ħlas tat-taxxa. Minn dis-sena l-vet ħajbdew ftit jaqilbu kollox online, però xorta jkun hemm min ikollu xi problemi u jista' jiġi hawnhekk ikellimhom. Hija spjegat ukoll li ċ-ċentru joffri wkoll għajnuna lin-negozji biex jibbenefikaw minn inċentivi tal-Gvern. Hawnhekk mhux biss ngħinuhom bir-regolamenti tal-Gvern imma anke bl-inċentivi, mela hemm l-inċentivi tal-Malt Enterprise u hemm ħafna inċentivi, ġifieri jistgħu jiġu hawnhekk u nispjegawlhom u ngħidulhom li l-iktar inċentivi jgħoddu għalihom. Hija ħabbret ukoll li għaddejja ħidma biex l-istudenti jitgħallmu kif jiftħu l-kumpaniji tagħhom. Qegħdin naħdmu mal-Ministeru tal-Edukazzjoni biex aħna wkoll nintroduċu dik li jgħidu l-third way, ġifieri minn meta żgħira l-istudenti jibdew jaħsbu mhux biss li jaqbdu professjoni jew jsibu xogħol, però wkoll jiftħu l-azienda tagħhom. Il-kap eżekuttiv sostna li l-Business First huwa mod konkret ta' servizzi li jagħmlu l-ħajja tan-negozjanti aktar faċli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.